stenni jiġi firmat ftehim kollettiv għal ħaddiema tal-Forzi Armati. X'kienet il-ħidma tal-General Workers Union u xi jfisser dan għal ħaddiema? Iva, fl-aħħar wasalna. Daw in-negozjati ilhom għaddejjin għal aktar minn sentejn. Ilna aktar minn sentejn li ressaqna l-proposti tagħna. Daw il-proposti konna ressaqna kienu jikkonsistu kemm f'żidiet fil-salarju bażiku, kemm żidiet f'allowances u allowances ġodda, kif ukoll żieda fis-Sunday premiums tal dawn is-soldati. Daw il-kondizzjonijiet ta' daw is-soldati ilhom jaqgħu lura snin sħaħ għal snin twal u għal daqstant bil-fors kellna nagħtu injezzjoni pjuttost qawwija. Kif għattajjeb inti fil-ġimgħat li ġejjin sa mhux aktar tard mill-aħħar tax-xahar ser jiġi ffirmat dan il-ftehim u dak jkun ifisser injezzjoni qawwija li soldati fis-salarju tal-soldati u l-familji tagħhom. Għal daqstant ta' min jirbet l-attenzjoni illi rajna ingħatajna appoġġ qawwi mill-Gvern, partikolarment minn meta nħata l-Prim Ministru l-Onorevoli Robert Abela u l-Ministru Byron Camilleri, u għal daqstant fl-aħħar ġimgħat in-negozjati intensifikaw u minkejja illi ma ġibniex naturalment bħal kwalunkwe negozjati kollox kif ridna aħna, il-maġġoranza assoluta tal-proposti ġew milquha. Fl-aħħar jiem finalizzajna xi klawsoli u għal daqstant huwa ta' sodisfazzjon kbir għal General Workers Union li kuna parteċipi. Minn hawnhekk nirringrazzja mod partikolari lill-membri, iżda il-membri tal-Kumitat li kontinwament jissiltu biex iresqu l-argumenti biex fassalna l-proposti u fl-aħħar ikkonkludejna dan kollu. Fl-aħħar iżda żgur mhux l-inqas nirringrazzjaw lill-awtoritajiet. Meta ngħidu l-awtoritajiet kemm l-Amministrazzjoni tal-Armata li kienet sibna kooperazzjoni eċċezzjonali min-naħa tagħhom u naturalment il-Gvern ċentrali bl-entitajiet kollha konċernati, fosthom il-PERMSEC tal-Ministeru tagħna, il-PERMSEC tal-Finanzi u għal daqstant fl-aħħar nemmnu li ħassir ġustizzja mas-soldati tagħna u ħajjingħata valur għall-ħidma tagħhom. Bħalma kulħadd jaf fl-aħħar xhur forsi nies ġew konxi iktar tax-xogħol ta' dawn il-ħaddiema kemm hu perikolus u għal daqstant nemmen illi minkejja li qegħdin f'sitwazzjoni ekonomika mhux daqstant mill-aqwa, il-Gvern ħassib flimkien mal-Union u l-Amministrazzjoni tal-Armata illi nagħtu dak li jixraq il dawn is-soldati. Issa tinħarsu l-qoddim li bħalma laqna il-pakkett finanzjarju għas-soldati, naturalment irridu nikkonkludu wkoll tal-uffiċjali korrettivi li jaħdmu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Bħalma qal il-Ministru Byron Camilleri fil-Parlament fi żmien li ġej ħanintensifikaw in-negozjati għal dawn il-ħaddiema u m'għandix dubju illi anke hawnhekk il-Gvern ħajati valur għal ħidma ta' dawn il-ħaddiema li wkoll ilhom jaqgħu lura l-kundizzjonijiet u wkoll jagħmlu xogħol perikolus. Għal daqstant inħarsu l-qoddim biex nikkonkludu fil-żmien li ġej.